Bdiet il-kampanja ta' Pink October ta' din is-sena biex titqajjem iktar kuxjenza fost nisa u tfajliet biex jelbu l-biża' u jiċċekkjaw lilhom infushom u jagħmlu t-testijiet biex ikun miġġieled il-kanċer tas-sider. Dan anke fid-dawl li minkejja li l-Gvern joffri testijiet b'xejn ftit huma dawk li jaċċettaw l-istedina biex jiċċekkjaw sidirhom. Fl-ewwel jum ta' Ottubru iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, żaret l-iskola primarja tal-Gżira li f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-Post organizzaw żifna mill-istudenti u ppreżentaw ammont ta' fondi għal din l-inizjattiva. Barra minn hekk, filgħodu is-Sinjura Muscat flimkien mal-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg żaru waħda miż-zebra crossings madwar il-pajjiż li ġew ikkuluriti roża u abjad biex titqajjem iżjed kuxjenza dwar din il-kawża. Il-kampanja Pink October tkompli tul ix-xahar kollu, fejn biftehim ma' numru ta' kunsilli lokali, numru ta' binjiet se jinxtelu b'dawl roża, dan biex titqajjem il-kursità u jitwassal il-messaġġ ta' Pink October. Din tingħaqad ma' bosta attivitajiet oħra lesti għal dan ix-xahar fosthom il-Pink Ride bejn Malta u Għawdex nhar il-Ħadd. Dan kollu biex tkun imxejna l-biża' mill-screening tas-sider biex il-kanċer tas-sider jinqabad fi stadju bikri u jkun miġġieled minnu fih.